Ninsabu bħalissa il-Vatikan, hawnhekk ninsabu fil-Palazzo Sant'Uffizio. Se niltaqgħu ma' Monsignor Charles Scicluna biex insiru nafu aktar dwar is-sem ta' din is-sala fil-ħidma ta' Patri Prospero Grech. Dina aħna nsejħula s-sala konsulta. Hija l-qalb tax-xogħol tal-Kongregazzjoni ta' Dottrina tal-Fidi. Hawnhekk isiru l-laqgħat li żjed importanti. Kull kwestjoni li tqum ngħidu aħna li għandha x'taqsam mal-fidi, illi jew jibgħatuha l-isqfijiet mid-djoċesi tagħhom, jew ngħidu aħna hemm xi ktieb li hemm bżonn li teżaminah, jew ngħidu aħna xi kongregazzjoni ta' Santa Sede trid toħroġ xi dokument allura irid jgħaddi mill-kongregazzjoni. Jew jistaqsuna xi ħaġa mis-Segretarija di Stat jew waħda mill-kongregazzjonijiet. U dawk allura konna niltaqgħu u għadhom jiltaqgħu għax issa m'iniex iżjed. Kull nhar ta' tnejn il-konsulta, kull wieħed minnhom jistudja l-kwestjoni għaliex jagħtuna d-dokumentazzjoni kollha, nikdbu vot. Mbagħad dawk il-voti imorru għand il-laqgħa tal-kardinali li hija kull nhar terba' tagħna nhar ta' tnejn u d-deċiżjonijiet finali jiġu minnhom. U nixtieq infakkar il-preżenza ta' illum Monsignor Prospero Grech, futur kardinal, li għal ħafna snin kien jiġi ma' dan il-grupp ta' teoloġi speċjalizzat u ta' il-pariri tiegħu. Jiena wasalt fil-kongregazzjoni fil-2002, 10 snin ilu, u l-ħaqt il-Prospero sal-aħħar sal-2008, ġifieri għal 6 snin stajt insegwi għax jiena wkoll nipparteċipa għal dawn il-laqat għalija hija skola kbira. U dejjem apprezzajt fi Prospero Grech, f'Patri Prospero Grech, dan l-Agostinjan Malti, l-ewwel nett sens ta' ekwilibru kbir, erf kbir, mhux biss kompetenza teoloġika, imma wkoll qalb kbira li tħabbat mal-poplu li hemm barra minn dawn il-ħitan. U allura apertura kbira lejn id-dinja, lejn l-erf tal-Vanġelu tal-missier tal-Knisja hija l-ispeċjalizzazzjoni tiegħu fuq kollox, bħala bniedem li studja ħafna l-Bibja u studja l-ewwel awturi tal-Kristjaneżmu, il-Patres, il-missier tal-Knisja. U kol dik il-laqta umorizmu. U kulħadd kien ikun dejjem jistenna l-intervent ta' Prospero Grech ħajara biex se joħroġ bliema battuta se jibda. U konna napprezzaw il-fatt li qatt ma kien ikun fit-tul dak li għandu jgħidu malajr u tajjeb. U apprezzat ħafna evidentement mill-kongregazzjoni, il-Kardinal Ratzinger illum li tiegħu il-Papa kellu ħafna snin ix-xorti wkoll, tnejn li huma jirċievu minn xulxin, l-erf u l-istudju, u għalhekk il-ħatra ta' Padre Prospero Grech Malti bħala kardinal hija apprezzament personali tal-Papa lejn dan il-Patri Agostinjan, studjuż kbir, u anke biex ngħidlek inkoraġġament lil dawk li bħalu iddedikaw ħajjithom mingħajr ħafna kjas, mingħajr ħafna storbju, għall-istudju tal-eruq tal-fidi tagħna. U nassumi li hemmhekk sir taf lill-Kardinal Ratzinger illum il-qdusija tiegħu. Għamilna 20 sena flimkien u mbagħad kien bagħtni l-Indja wkoll bħala viżitatur apostoliku tas-seminarji u insomma. U bniedem li tngħidlek illi jekk jarak barra isellimlek u jaqaf ikelmek, edukat immens, bniedem a real gentleman. Barra milli huwa mbagħad intelligentissimu u kult u bniedem insomma ta' twemmin solidu. Fader, u magħruf li inti kont viċin ħafna tal-Kardinal Albino Luciani li eventwalment inħatar bħala Papa Giovanni Paolo l-ewwel. Xi tgħidli dwar dan? Għaliex Kardinal Luciani, meta kien kardinal, dejjem kien jiġi joqgħod għandna il-kulleġġ hawnhekk.
U konna serna ħbib ħafna, konna nqassu fl-imkien, konna u kien iċċelebra, kienna kont niċċelebra il-qoddisa tas-seba fil-ħodu. Umbat, anki u kellu sens of humor tajjeb, kien jikol maħna, konna niċċajtaw, konna kultant konna naduħ bizminu jew jaddina bizminu. Umbat, meta miet Pawlu VI, kien hawn 3 kardinali hawnhekk u marru għal-kunklavi. Il-Pirjol ma kienx hawn dak iż-żmien, waqas il-viċi. U jien kont insomma l-iżjed anzjana, allura misli li l-rtejhom il-farewell. U għattilhom ħarsu hekk ngħidilkom arrivederci is bad taste. Hekk ngħidilkom awguri is even worse. Allora, God bless you u dak kollu. Ħarġu u wara jumej kien Papa Luċan. Konnet naqraw il-gazzetti dal-aħħar u kien hemm dwar li kellek sem fil-ftehim magħruf bħala tas-6 punti bejn il-Gvern Malti u s-Santa Sede. X'tgħidilna dwaru? Ħalli ngħidlek inqas ma ngħid iżjed aħjar hemmhekk għaliex dana jiena kont naħdem il-Vatikan. Kont il-segretarju tal-Vikarjat tal-Vatikan. U darba kienet kitbit li Mrs. Josephine Burns de Bona, illi meta Mintoff kien fl-opposition, illi Mintoff jixtieq jitkellem mal-Knisja u jiġu f'terms. U għara jiena saqsejt is-segretarija di Stato u għallu li ħares tkellem int miegħu. U mbagħad għamel memorandum tijunna u aħna naraw. Kien ġi Mintoff hawnhekk, għajna f'hotel u insomma il-soltatamentu fl-ewwel jaħtfa kien mbagħad hekk jara li inti tifhem xi ħaġa, allura mbagħad jitkellem warajt. U jien għamilt synthesis tal-conversation tagħna u kont battielu għattaħares, taqbel maħħalin jew le. Għalli naqbel kompletament, barra phrase waħda. Għaxin kont nisirt li Mintoff irid id-divorzju. Għalli jien ma rridx divorzju, mhux għal raġunijiet reliġjużi, imma for social reasons. Tajta dik allura. U mbagħad ippreżentajta il-Segretarija di Stato. Emmek għaluli sa naturalment dina issa trid tmur fidejn l-isqof għaliex huwa jrid jiddeċidi mbagħad. L-Arċisqof kien Gonzi. Imma insomma jien bqajt tiċċisma għaliex minflok komplew il-konversazzjonijiet. Mbagħad kienu ppubblikaw il-kur dawk is-6 points. Naturalment, għajt delus jien, baqa delus Mintoff, ma insomma, kienet imxied. Semmorru issa l-waqfa ta' ftit riklami niġu lura u niskopru iktar affarijiet dwar il-Kardinal elett Malti Patri Prospero Grech. Ibqgħu magħna. Alpinis jirringrazzja lill-Orjenta, Għaxaq Carpets, L-Ostilista u Mango. Nilqakom lura t-tieni parti tal-programm speċjali Alpin-Nies minn Ruma. Se nkomplu nsiru nafu iktar affarijiet dwar il-Kardinal elett Malti Patri Prospero Grech.
F'din il-librerija vasta ħafna li għandek f'din l-orfa tiegħek kif issejħilha inti, għandek kopji ta' kodba illi ippubblikajt inti? Iva. L-ewwel ktieb imma illi kont ippubblikajt illi insomma I'm not very proud of it, huwa Educating Christians, illi meta kont Oxford kienu speċi ta' essays l-ewwel hemm, imma insomma, għal dak iż-żmien forsi kien tajjeb illum out of date naturalment. Kemm ippubblikajt kodba sa issa? Xi seba'. Imbagħad naturalment ruxmata articles fir-rivisti u jew kella collective lectures u dana. Iva, dana ktib ieħor illi kont ktibt ma' Professor Abri, meta kont Cambridge, Dunkarm, Poet of Malta. Allora samna hekk ix-xogħol. Jiena l-ewwel ittraduċejt antoloġija ta' poeżiji ta' Dunkarm ngħidu aħna bl-Ingliż hekk minar poetry. Professor Abri mbagħad għamilhom in poetic form. Jien għamilt l-introduction fuq il-lingwa Maltija, il-letteratura Maltija u fuq Dunkarm, u mbagħad hemm appendix fuq dak il-kliem Malti illi wieħed illi jaf l-Arbi ma tantx jifmu għaliex għandu tifsira Maltija ftit differenti mill-Arbi klassiku, qed tifhem. U minn barra dawn il-kwantità kbira ta' kodba li għandek fl-orfa tiegħek għax oġbitni dil-kelma. L-orfa, għax fija orfa vera. Għandek ukoll kollezzjoni għaw ta' ajruplani ta' żmien il-gwerra dawk qed nara sew. Dawk modelli tal-ajruplani kollha, Ingliżi, Tedeschi u Amerikani u Taljani, illi jew ibbombardaw jew defendew Malta fil-Second World War. U ġbartom mill-gladiators illi kellna għall-ewwel tal-gwerra sa mbagħad insomma sa l-Spitfires u l-Messerschmitts u latest planes illi kellhom huma. Tħobb tirrilassa. Kultant hawnhekk, mbagħad fejn qegħdin toqgħodu intkom fil-raba solar, hemmhekk hemm television u wara ċena mmur fuq. Nara li żjed film stupidu li nista' naqbad illi naturalment dejjem naqbdu fin-nofs allura rid naqta' kif beda u naqta' kif si spiċċa. Nofsija pipa u mbagħad niżel norqod u mbagħad nkmini ħafna fil-ordni u fil-5:15. Għax mbagħad għaddes il-qudiesa fil-kappella pubblika. Fil-kappella pubblika tas-seba' iva ġeneralment. Imma qabel nkun irid ngħid l-uffiċċju u Rosarju u dana u mbagħad ikonna l-lawdi fil-kor fuq dak illi fotografajtu u mbagħad niżel għall-qudiesa minn hemmhekk.